nilqakom għal servizz ieħor kulturali hawnhekk bil-veduta warajna tal-belt propri fejn sir il-Malta Jazz Festival mis-17 ta' Lulju jkun mifrux fil-fatt fuq 3 ijiem. Dan il-Jazz Festival ilu issa 24 sena u fil-fatt u għalla ħafna il-profil tal-mużiċisti Maltin. Miegħi għandi il-protagonist li beda propju dan il-festival, Charles Sitigat, u flimkien miegħu għandi l-Sara li qed uħsib ukoll il-promozzjoni tal-festival ta' din is-sena. Nilqak Siti, inti lek minn kellek 17 sena bħala mużiċist tal-jazz u propju inti illi nidejt u bdejt dan il-Jazz Festival. Kif bdiet din l-idea? L-idea bdiet fil-1991, ġifieri kif qed inti 24 sena, u jiena niftakar dak iż-żmien ma kienx hawn internet, laqqas l-email ma kien jeżisti. U konna nużaw it-telefon, ġifieri biex inċeppel l-Amerika kont insib ħinijiet vela strambi u ġieli bil-lejl, matul il-lejl kont nitkellem ġad ċertu ħinijiet nibqa' sa ta' filgħodu. U flok l-email kellna l-fax dak iż-żmien. Ġifieri qed nitkellem fuq xi żmien. Però konna bdejna Chick Corea, Elvin Jones u Michel Petrucciani, konna għamilna suċċess biex ngħid għax kienu ġafna nies u kienu veru eċitaw ruħhom. U minn dak iż-żmien beda kompla jikber. Bdejnieh fil-fatt hawnhekk tal-Jazz, ġifieri konna ġejna bil-lejl naraw tagħmilha u Kevin Drake dak iż-żmien. Kont ġibtu għaw jiena kont għaddej minn hawn kont wara l-iskola, wara dal-post, Kevin oġbu għalli għawet namlu, u minn hawn. Domna għaddejn għazmi twil, b'sobżu kellem tal-Varzejr, ma bat ħadu fideħ Sandro Zarafa li qed jagħmel biċċa xogħol vera tajba biex kopru fuq l-istess sistema konna ddeċidejna nagħmlu fuq 3 ijiem, nġibu banet barranin li kienu famużi dak iż-żmien u wkoll indaħlu l-mużiċisti Maltin. U naħseb bis-saħħatek il-mużika ġazz saret popolari ħafna dak iż-żmien. Qabel il-Jazz Festival kien biss jeżisti kien hawn mużiċisti tal-jazz li kienu bdew idoqqu fi strada stretta l-antiki il għaliex fil-fatt jerġa' minn hawnhekk stess kien tlu l-vapuri u kienu tlu l-Baħrin u anke vapuri Amerikani u Ingliżi u kienu kun hemm il-mużiċisti fuqhom dawn u jidlu strada stretta jdoqqu. Strada stretta barra li kien ir-Red Light District ta' Malta kien hemm ħafna mużiċisti u dak iż-żmien u fil-fatt minn hemm dak kien qabel il-Jazz Festival. Il-Jazz Festival illum għandna ftit mużika jazz kullimkien. X'se tkun il-partiċipazzjoni tiegħek din is-sena, Siti? Is-sena se jkun indoq ma' Paolo Abela u Marajn li tifel tiegħu fil-fatt jienu Paolo Abela konna morna Berkeley nistudjaw Boston u l-ewwel kontatti li kelli biex għamilt il-Jazz Festival kien dan il-kolleġġ niftakar l ħaġa li għamil ċempri temmek u dis-sena isna nerġgħu nqajmu il-għaliex nġibu il-Gabriele Comelio illi kien student magħna Berkeley mill-Italja, illum dan kien il-Master of Ceremonies jew mużikalment ġo Sanremo ta' din is-sena għamel ħafna arranġamenti, però wara mill arranġamenti għandu big band tal-jazz u mużiċist magħruf ħafna fl-Italja. Kien ġiex darba hawnhekk u sarġa nirrepetu. Sara li din is-sena hemm ukoll preparamenti importanti għaddejjin għal dan il-Jazz Festival u fil-fatt kemm artisti lokali u anke barranin se jieħdu sehem. Tista' wkoll forsi tgħidilna t-taħlit li se jkun hemm ġifri jazz u tip ta' mużika oħra din is-sena?
Ekku, kif qed sew inti, Sandro Serraf, għal-Artistic Director li għandna bħalissa tal-Malta Jazz Festival, ħallaq programm vera interessanti, kemm bil-Barranin kif ukoll bil-Maltin. Per esempio, inti semmejt taħlita differenti ta' mużika Nameljana fejn il-pjanist tant bravu Brett Meldaw. Ħajkun qed jusaħ sejjes ta' synthesizer mal-mużika jazz li hija xi ħaġa vera friska u kontemporanja, xi ħaġa vera ħelwa u differenti. Għanna wkoll pereżempju il-Pracker Brothers Reunion li dawn huma kbar, rebħu numru ta' Grammys fix-xena tal-jazz, kienu waqfu għal ftit snin, reġgħu naqdu u vera kuntenti li ser ikunu magħna l-Malta Jazz Festival din is-sena. Hemm ħafna aktar programm mimli Tom Harrell dan kollu mill-ħamis 17 ta' Lulju sa' Sibt 19 ta' Lulju, però mbagħad kif qed inti wkoll hemm il-Maltin. Grazzi għas-City u x-xogħol li jagħmel għall-Jazz Festival u li kompla Sandro, il-jazz sar xi ħaġa tbaqqa ħafna fostna l-Maltin ukoll bħalissa u hemm numru ta' artisti bravi Maltin ħafna, ovvjament fosthom is-City, Paula Bella, Dominic Gallia Trio, Joseph Camilleri Trio, kif ukoll Francesca Gallia. Francesca Gallia li kienet rebħet il-Malta Jazz Contest is-sena l-oħra u tin is-sena ser kunet tipparteċipa ġewwa l-Malta Jazz Festival. Sarli, hemm ukoll il-Jazz on the Fringe, x'se jkun dan x'opportunitajiet qed joffri għall-mużiċisti Maltin. Ekku, il-Jazz on the Fringe kien isir waqaf għal ftit qed nerġgħu norganizzawh u għan numru ta' events li jsiru qabel il-Jazz Festival, kif ukoll waqt il-Jazz Festival li jsiru f'postijiet differenti f'Malta, ġifier numru ta' concerts differenti, però barra minn hekk ukoll hemm numru ta' workshops li ser isiru, master classes li huma miftuħin għall-artisti Maltin li jinteressom il-mużika jazz. Il-Malta Jazz Contest hija kompetizzjoni fejn il-Maltin jistgħu idoqqu fuq l-istess palk mal-barranin u rebbieħ tal-Malta Jazz Contest idoq sena tieħla fil-Malta Jazz Festival kif ukoll kunċert li ġie organizzat ġewwa Pariġi. Jiena nistidinkom illi tiġu hawnhekk fil-17, 18 u 19 ta' Lulju, mhux biss il dawk li jħobbu il-jazz music, imma anki dawk kollha li jħobbu atmosfera briljuża u sabiħa numeruża, aw ukoll ġimiel li ma semmix tal-lies fejn għandek il-baħar, is-swar u din il-mużika hekk sabiħa. Ta' min ifakkar li dan il-festival se jiġi mtella mill-Kunsill Malti għall-Arti.